Bħalissa t-tinda ġganteska tal-MFCC tinsab armata b'dak kollu li wieħed jeħtieġ sabiex jorganizza tieġ jew inkella jarma d-dar tiegħu. Dawn iż-żewġ fieri li qabel kienu jsiru separament issa qed jiġu organizzati flimkien. L-ewwel edizzjoni tal-Home and Lifestyle Fair saret is-sena l-oħra filwaqt li l-fira tat-tiġijiet u l-avvenimenti ilha ssir 24 sena. L-organizzatriċi tal-fira tat-tiġijiet Joan Haber staqarret li din il-fira tixpiruna negozju ġdid filwaqt li toffri pjattaforma għal negozji stabiliti u oħrajn li għadhom jibdew. Iċ-ċermen tal-MFCC Jean-Pierre Schembri tkellem dwar il-valur ta' firi bħal dawn f'dinja fejn ħafna xiri sar isir online. Kim ir-riċerka ġifieri li għamilna jidher li huwa għataw rol għalkemm hawn l-internet illum u wieħed ovvjament jixtri ħafna minn fuq l-internet imma għad hemm valur aġġunt li wieħed jiġi jintaqa' jara b'għajnejh imiss il-prodott li qed jixtri. Preżenti għal ftuħ tal-fira kien hemm il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes li ddeskriv avvenimenti bħal dawn bħala ċelebrazzjoni importanti tal-ħajja. Din il-fira se tkun miftuħa sa għada il-Ħadd.